Preview. Preview. Antonello Bela win mikallef iselmulkom u jagħtikom merħba l-14 program mis-sensiela Formula Predictor. Wayne, kellna break twil, kellna ħafna ħabarijiet. Literalment isna kellna tipo ta' summer break hawnhekk. Gap twila bejn tielet u raba' races, li prattikament kellna April kollu bla tlielaq, jiġifieri jaf nitlu f'teli għal ħadd u naraw ħafna tibdiliet fil-packing order minħabba li ċertu temijiet ġabu l-upgrades magħhom. Plus li għandna regoli ġodda, volli nistennew naraw se jiġri speċjalment fil-dak li jidħol qualifying. Eżattament, iwa, għandna regolamenti ġodda fejn għandu x'jaqsam battery deployment. Nittamaw li dawn id-deċiżjonijiet ikunu l-aħjar għall-sport u xek. Eżattament. Forsi is-sewwieqa ma jibqgħux igergru daqshekk. Mela, niġu għall-logħba tagħna, ħallejnikom bdejna s-sitwazzjoni b'Wayne 13 il-punt u jiena għaddi b'8 fadri għandi ħafna x'naqdef. Din il-ġimgħa għandna l-sprint, jiġifieri ser ikollna wkoll il-punti għall-sprint, għaldaqstant nibdew minnu fih billi naraw ser tkun l-akbar sorpriża fil-fema tagħna għall Grand Prix ta' Miami. Wayne, inti mistak tibda? Is-sorpriża ngħid li waħda mill-karozzi Cadillac ħataqbes waħda mill-Williams. Jiena naħseb li bħala karozza Cadillac m'għadhomx karozza gravi, però nemmen li kienu off the pace għal fatt li huma tim ġdid u fejn jitlu setup work u hekk kienu lura ħafna minn timijiet oħra. Allura jiena naħseb li kellhom xahar jitalmu naqa' fuq il-karozza kif għandhom imorru l-operations fil-Formula 1 għandhom ġixtew l-esperjenza ta' ħafna u nemmen li hawnhekk ġew dan il-home races tagħhom il-Cadillac katuri titjib tajjeb naħseb jien. Interessanti, ħafna interessanti, ma ninsewx li l-Cadillac qegħdin jilagħbu f'darhom. Mela, jiena akkużawni kemm tridu b'bias, jien se nieħu riskju u darba se ngħid li l-karozza l-ġdida lil McLaren Centella u Miami se tkun tajba biżżejjed biex tgħinna niġġieldu verament għar-rebħ. Jiena għandi fiduċja kbira fit-tim tiegħi, għandi fiduċja kbira fix-xogħol siewi illi sar fl-MTC. Id-deputy leader Andrea Stella li se jibqa' deputy leader anke meta nġibu l-ambjaże fit-28 ħanagħmlu naqa' side note fuqha qal se jkollna karozza ġdida li tikkompeti għar-rebħ, nistennew u naraw fiduċja fil-papajas. Mela, mill-sorpriża immorru għal l-akbar diżappunt fil-Grand Prix tal-Kanada. U se nkun jien li se nitkellem darba u jiena ħanilab safe u ngħid Max Verstappen ma jidħolx mal-ewwel sitta.
Ir-Red Bull qiegħda diżastru, ma nafx hekk hux ħajġibu xi upgrades għal Miami, imma jiena ngħid illi anki jekk iġibu mhux se jkun biżżejjed biex Max jagħmilha mal-ewwel sitta. Wayne. Mhix deċiżjoni ħażina għax hemm fatt interessanti wkoll li sfortunatament il-Ford ma jistgħux iġibu upgrades fil-magna minħabba li mhumiex eligibbli għall-engine upgrades li introduċew il-Formula 1. Biex naħseb li hawnhekk m'hawnx deċiżjoni ħażina. Bħala d-diżappunti ħanażel wieħed mill-top teams ukoll jien. U jiena ħanejt li l-Ferrari ħajspiċċaw barra mill-ewwel tlieta kemm fl-isprint kif ukoll il-ħadd. Skjuża di. Tinsiex li il-punti toħodhom biss jekk taqta' tnejn li huma, Eżatt, taqta' tnejn li huma naf li qed nagħmel dan riskju, però ħanieħu riskju hawnhekk għal fatt li kieku naqbad ngħid il-Ferrari barra mill-ewwel tlieta ta' nhar ta' ħadd mhux se tkun daqshekk sorpriża għax għandek ġiex postijiet fil-podju diġà okkupati. Insomma, għalfejn naħseb hekk. Jien naħseb li bħal mettint tajjeb qabel, nemmen li l-McLaren ħajuru kambjament tajjeb din il-ġimgħa. U għalhekk nemmen li tkun diffiċli ħafna Ferrari biex jitlu fuq il-podju. Issa naraw x'jiġri dal-weekend. Biex nkunu ċari, jiena l-previżjonijiet li għamilt issa huma viżavi għal ħadd. Ħalli wkoll nkunu ċari għal fini ta' punti. Mela, però irridu mmorru naqra lura, immorru għas-sibt wara nofsinhar u naraw, sibt wara nofsinhar ħin Malta, u naraw min fil-fema tagħna se jirbaħ it-telliqa sprint. Wayne. Ħanilab karta, Antonello, ħanilab karta ta' vera di. Forsi nikkontentak, jiena ħanejt Oscar Piastri. Minix ħanażel waħda mill-karozza Mercedes, naħseb li Oscar Piastri kien sfortunat li tilef it-telliqa fil-Grand Prix ta' Suzuka, nemmen li kellu wara pace biex jibba dak it-telliqa, naħseb ġo sprint f'Miami kapaċi iġib l-ewwel trofew għal McLaren hawnhekk għal dan l-istaġun tal-ewwel post insomma. Mela, jiena jalla jkollok raġun għalkemm l-sprint race se jkolli nara ħatard minħabba li rrid inkopri logħba kruċjali hawn Malta tal-Premier Voldieri. Having said that, il-rebbieħ tiegħi tal-sprint jiena naħseb ser ikun Andrea Kimi Antonelli, naħseb hawnhekk xorta nemmen illi s-sib filgħodu ser naraw Mercedes li se tmur tajba u nemmen illi Antonelli ser ikompli jaħsad il-punti minn fuq sieħbu. Tajjeb ħafna, mela issa naraw min naħsbu li ser jieħu il-pole position. U hawnhekk nerġa' nibda jiena għażla l-oħra konservattiva Mr. Saturday. George Russell jieħu l-pole position ġewwa Miami, nemmen illi Russell se jqum l-okkażjoni x'issa għandu xi jirrispondi u jekk hemm il-darba Kimi Antonelli jieħu il-rebħa fl-sprint naħseb li Russell irid jirrispondi bil-fors at this point. U nemmen li jirrispondi bil-mod tipiku tiegħu li jieħu pole position nhar ta' Sibt. Wayne. Hawnhekk jiena ħanieħu it-teammate ta' Russell Antonelli. Tajjeb niftakru wkoll li s-sena li għaddiet il-weekend ta' Miami kienet mill-highlights ta' Antonelli l-istaġun li għadda. Allura iva naħseb li is-sibt Antonelli kapaċi iġib il-pole position. Tajjeb ħafna, mela immorru għal ħadd issa u ejja ħalli naraw flimkien min naħsbu li ser jispiċċa fit-tielet post.
Wayne, il-kelma tiegħek. Hawnhekk fit-tielet post ħannejt Lando Norris. Naħseb li McLaren bħalmet, naħseb li tagħmel kambjament tajjeb u naħseb li Norris fejħa l-ewwel telliqa l-ewwel rebħa ta' telliqa tiegħu nemmen li hawnhekk ħajġib podju fit-tielet post. Mela, jiena semmur għal Antonelli. Antonelli li jispiċċa it-tielet ġewwa Miami ma nemminx li se jirbaħ ma l-karozza li għandu potenzjalment kapaċi ittieħ podju ieħor. U mbagħad naraw se jiġri iżjed il-qudiem. Mit-tielet immorru biex naraw min naħsbu li se jispiċċa it-tieni. Ma nafx, qed naħseb on the fly, però hawnhekk se nieħu sogru ieħor jiena. Naf li m'għandix għalfejn nieħu sogri għax għandi bżonn nirkupra l-punti, ma fit-tieni post. Sorry? Għal-gost tal-logħba. Eżatt. Fit-tieni post George Russell. George Russell, Mercedes, it-tieni ovvjament l-importanti għalih se jkun li ħajkun ġob iktar punti minn Antonelli f'din it-tellieqa fil-ferma tiegħi, però issa naraw. Russell it-tieni, Wayne. Hawnhekk tajb tieni l-għażliet konservattivi hawnhekk. Ħalejt ingħażel konservattiv. Mhux tħoll xi fotokopi taċ-Ċajna issa. Voldiri jiena nilagħba tal-ħira u nispiċċa ndaħħaq in-nies. Issa. Però fit-tieni post nilagħba sejf u fit-tieni post ngħid li jispiċċa Antonelli. Paul is-sir tal-Antonelli il-ħadd ma nemminx li ħajkollu biex jirbaħ. Tajjeb ferm, mela. U wara din il-konsiderazzjoni ta' Wayne, naraw ftit fil-fema tagħna min naħsbu li se jirbaħ il-Grand Prix ta' Miami nhar il-ħadd li ġej. Wayne, il-karta tiegħek għat 3 punti hija Bej Stroll u Bottas naħseb. Dan għażel hawnhekk Mr. Saturday għal Mr. Sunday. Naħseb George Russell. tajjeb ħafna. Però apprezzaj dak il-kumment ironiku. Mela, jiena naf li ħanabda nara xi kummenti qed jara kbir, eċetera, eċetera, ma jiena għandi fiduċja li nhar il-ħadd se nkun qiegħed niċċelebra doppju. Il-kampjonat fejn jidħol futbol mirbuħ mill-Inter u l-ewwel rebħa taċ-Champions tad-dinja McLaren fl-2026. Oscar, fidejk, wara dak li rajna fil-Ġappun fejn Oscar kien viċin illi jirbaħ l-ewwel tellieqa ta' dis-sena u jiena nemmen li kienx dik is-safety car probabbli kien jagħmilha. Jien għandi fiduċja kbira fl-aġġornamenti il-ġodda u iva nemmen li l-ħadd filgħaxija se nkun qed nagħmel ċelebrazzjoni doppja. Scudetto Inter, Vittoria McLaren permezz ta' Oscar Piastri. Issa naraw nispiċċax nieħu xi għaqad Honda Amerikana jew xi American Donut ħanżommu mas-suġġett. Wayne, kummenti finali? Ma nafx jekk dawn il-previżjoni kienu x'taħseb li jiġri jew x'tixtieq li jiġri jew x'imkien fin-nofs. Naħseb x'imkien fin-nofs ikolli ngħid. Le, fimni, ejja ngħidu li għandi fiduċja fit-tim jiena. Solita nemmen li l-nies tissejbdew bħala favoriti ta' ma issa naraw, issa naraw. Li konna viċin li nirbħu fil-Ġappun u l-ħadd msemmija x-xita, jiġifieri kalma. Di ma kontx nafa, jiġifieri. Voldiri. Jaf eżatt, jaf ix-xita l-ħadd jaf biddel kollox u nsibu li dak il-miġnun l-ewwel post nerġgħu. Li ma miġnun x'għandna ħafna mħinin.
Ma taf minn l-miġnu tal-Formula 1 fix-xita. Eh, Verstappen. Verstappen, jista' jkun ukoll, jista' jkun ukoll Voldiri. Imma insomma, mela Wayne, grazzi tal-intervent tiegħek fil-programm Formula Predikteri tal-lejla, fakkarkom li dal-programm jinsab ukoll fuq il-YouTube channel tagħna għal daqstant tinsewx tafsu subscribe ħalli ma titilfu xejn mill-kontenut kollu illi ser ikollna. Il-programm li jmiss ser ikun għada f'nofsinhar. Il-programm id-bassir darba jina u Roberto De Brincat ser nkunu qegħdin analizzaw il-futbol lokali u internazzjonali għal tmiem il-ġimgħa. Sakemm nerġgħu niltaqgħu, jien Antonello Bela u Wayne Mikallef nirringrazzjawkom tal-li inħattu magħna il-kumplament is-serata tajba u ħudu ħsieb.